L-ispiża biex jissewwa l-Katedral Anglikan iddedikat lil San Pawl fil-Belt Valletta telet għal aktar minn 7 miljun euro, id-doppju ta' dak stmat 14-il xahar ilu. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Katedral stess, iċ-Chairman tas Save Valletta Skyline Martin Cicluna qal li r-raġuni ewlenija għal dan kienet li matul l-aħħar sentejn f'pajjiżna sploda s-suq tal-kostruzzjoni bl-ispiża tar-restawr tiżdied biex tirrifletti l-prezzijiet reali tas-suq. U għazit jgħid li meta saret l-istima ta' xogħlijiet minn għaqda mhux governattiva, dawn ma kellhomx aċċess għall-informazzjoni teknika tal-ħsarat. Qal li meta daħlu u studjaw il-ħsarat, intebħu li l-ispiża kienet ferm akbar minn dik stmata ta' 3 miljun euro. Is-Sur Cicluna żied li t-talba li saret għal ġbir ta' fondi kienet pożittiva ħafna, hekk kif inġabru miljun euro mingħand mijiet ta' donaturi privati, fosthom il-Prinċep Charles. 1,200,000 euro oħra inkisbu minn fondi Ewropej biex issa l-fondazzjoni ġabret 2,200,000. Is-Sur Cicluna ittama li nġibu aktar fondi mill-Unjoni Ewropea għar-restawr ta' dan il-katedral mibni bejn l-1839 u l-1844. Saħaq li l-Katedral Anglikan jinsab fil-qalba ta' żona li l-Gvern wiegħed u alloka 24 miljun euro biex jirriġenera. Għalli huwa importanti li din il-binja storika ma tintesix mill-awtoritajiet. Il-perit ta' Architectural Projects li ġiet fdata b'dan il-proġett spjega li parti mix-xogħol diġà beda fejn wara li sar stħarriġ estensiv tal-ħsarat issa jmiss li aktar partijiet batuti tal-katedral jiġu mejjuna permezz ta' strutturi apposta. Għadna qed nagħmlu l-istudju fuq it-torri, sibna ħafna elementi fil-istruttura li ħsibna li kienu hemm, però ma kellniex provi ċerti u għamilna riċerka fl-arkivju u issa għamilna wkoll sondaġġ geo-radar biex inkunu nafu eżattament x'inhuma l-problemi tal-istruttura. Żied jgħid li l-kampnar li nbena fl-1846 fih ħafna metall, użanza Ingliża li nġibet hawn il-perit Ingliż li jiddiżinjah. Fil-fatt dawn il-virek tal-ħadid issa qed jikkawżaw ħafna ħsarat lit-torri u allura l-ewwel biċċa xogħol wara li jissaħħaħ hija li jinqalgħu il-virek. Ix-xogħol huwa xogħol fuq it-torri biex nistabilizzaw l-istruttura tat-torri, però wkoll hemm ir-restawr tal-ħitan tal-Knisja u s-sostituzzjoni tas-saqaf li kien inbidel fil-snin 60. Is-Sur Buħaġar qal li x-xogħol li beda issa mistenni jiġi fit-tmiemu fi żmien 4 snin.